Fil-Junior College, iż-żgħażagħ l-istudenti laqa mill-isbaħ għall-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg. Merħba li kienet iddominata minn kliem ta' tifħir għal proposti li l-Partit Nazzjonalista għandu għaż-żgħażagħ u l-istudenti. Fil-fatt kienu ħafna dawk li faħru l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista li permezz ta' investiment ta' biljun euro f'għaxar setturi ekonomiċi ġodda se joħloq ħafna xogħol ta' kwalità dawn iż-żgħażagħ pagi għoljin u futur b'saħħtu. Oħrajn tkellmu ma' Bernard Gregg dwar iż-żieda ta' 25% li qed iwiegħed gvern ġdid nazzjonalista fl-istipendji, l-akbar żieda li qed jipproponi kwalunkwe partit politiku f'din il-kampanja elettorali. Ta' semmiet il-proposta b'saħħitha ta' għotja ta' 500 euro lil żgħażagħ biex isifru barra minn xtutna jieħdu esperjenza vasta u jiġu lura biex jibnu futur f'pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li żgħażagħ il-viżjoni tiegħu għal Malta u Għawdex bi pjan għal tul ta' żmien illi minnu jista' jgawdi kulħadd. F'kummenti lil ġurnalisti fit-tmiem din iż-żjara fil-Junior College, Bernard Gregg stqarr illi għalih iż-żgħażagħ huma il-preżent u mhux biss il-futur tal-politika illi jħadden il-Partit Nazzjonalista. Kemm għandna bżonn iva nerġa' ngħid politika matura u serja b'responsabilità li noħolqu pilastri ekonomiċi ġodda biex noħolqu ix-xogħol, imma noħolqu xogħol ta' kwalità u nattiraw investiment lokali imma wkoll barrani. Ħalli żgħażagħ tagħna mhux biss l-unika ċans li jkollhom huwa li jmorru barra x'm'għandhomx għażla, imma ntuhom l-għażla biex jekk iridu f'Malta stess jagħmlu il-futur tagħhom u magħna jtejbu l-pajjiż. Jakkumpanjaw lil Bernard Gregg matul din iż-żjara kien hemm il-mara tiegħu Anne-Marie Gregg flimkien ma' diversi kandidati tal-Partit Nazzjonalista.